F'diskors minn l-iftaħir dwar kemm hu l-gvern tiegħu qed jaħdmu dwar kemm skontu huma l-Partit tal-Ħaddiem, Robert Tabela ħass li ma jagħmel ebda referenza għal mijiet ta' ħaddiema tal-Ermolta li ma jafux se jsir minnhom wara li tagħlaq il-linja nazzjonali tal-ajru u jkompli juri kemm huwa maqtuħ mir-realtajiet tal-poplu Malti Wawċi. Robert Tabela m'għamel ebda referenza wkoll għal karbr qed issir biex tinħatar inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' żagħżugħ Jean Paul Sofija. Ebda referenza wkoll għall-iskandlu tad-dil ta' Vitals u Stewart fejn il-poplu Malti għadu maħa ebda ċenteżmu lura mill-miljuni li nsterqu f'dawn l-aħħar 8 snin. Lanqas kelma waħda dwar l-iskandlu tal-Bank Pilatus u l-cover-up li fih hemm involut il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa, kif ukoll l-Avukat Ġenerali Victor Buttigieg, fejn Tabela stess ammetta li huwa kien l-avukat tal-familja ta' waħda mid-diretturi tal-Bank Pilatus Antoniella Gawci. Diġà kienet pubblika li l-familja ta' Antoniella Gawci kont l-avukat tagħhom. Meta kienet indirizza l-attività politika tal-ħadd filgħodu fir-Rabat, Robert Tabela ammetta li l-għoli tal-ħajja hija sfida li qed taffettwa lil kulħadd. Quddiem l-isfida tal-għoli tal-ħajja. Bil-Prim Ministru jinfex f'tajjir u f'attak partiġjan lejn il-Partit Nazzjonalista. Araw x'arroganza! Kif tista' tkun aktar arroganti minn hekk? Intant id-diskors tal-MP Laburista Alex Agius Saliba wkoll kien karatterizzat minn attakki partiġjani fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista. L-espressjoni Maltija bla żejt f'wiċċek inħolqot b'mod speċiż u preċiż għall-Partit Nazzjonalista sabiex jiġi deskritt. U dan U Alex Agius Saliba bħal donnu nessa tħanżir kollu li sar u għadu qed isir taħt Gvern Laburista. Tant li kienet l-eks deputat Laburista Rosien Kutajer illi qalet li taħt il-Labor kulħadd jitħanżer, fejn fattak partiġan ieħor qal li kien il-Partit Nazzjonalista li tħanżer. Meta fil-waqt illi huma kienu qegħdin jitħanżru b'500 € żieda fil-ġimgħa. Agius Saliba għala id-diskors tiegħu billi ammetta li l-Gvern Laburista għamel numru ta' żbalji. Aħna partit magħmul bin-nies u żbalji isiru wkoll. Marija Franca Lanza, Għannet News.